Nselmulkom nagħtu bidu għat-tifkira ta' sbieħ il-jum tal-Verġni Marija, illum il-Verġni Marija f'jum is-Sibt, is-Salmi tar-Raba' Ġimgħa. Mulej iftaħ li xoftejja u f'ommi xandar it-tifħir tiegħek. Niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, nifirħu u nfaħru il-mulej. Ejjew ħanfaħru bilejna l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersqu qudiemu bana tratt il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbiru il-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhom mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħra xu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ejjew inqimuh u nixteħtu qudiemu, arkubtejna quddiem il-mulej li ħalaqna. Għaliex huwa Alla tagħna, waħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar f'Massa fid-deżert. Meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nistmellu dan in-nisel u jinet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. L-innum il-komun tat-tieni jasar tal-Verġni Marija. Slim għalik kewba tal-baħar, om qaddisa u kbira talla, dejjem verġni bla mittifsa bi pilena u ferħ tas-sema. Il-qalave li bil-qawwa, Gabriel qed isemmalek, ibdel fija l-isem Teva, ħalli jerġa' slim fid-dinja. Qaċċat kull arbit lil-ħatja, ġib id-daw lill-omja tiegħek, bied minna l-ħażen tagħna, nizzel fuqna ġejt mis-sema. Uri li tassew intomna, wassal talbna qudiem Alla, li fiħnin tutwilet minnek biex isir għalina bniedem. Verġni fost kulħadd mażula, żomna sħaħ fi triq żgura, sa ma niksbu l-ferħ tad-dera ta' Ġesu għal dejjem miegħek. Lill-Missier it-tifħir tagħna, ġieħu seta' il-Kristu Sidna, lill-Ispirtu s-Santu l-qima, sebħ li tlieta, Alla wieħed. Amen. Tajjeb li nagħmlu lill-ismek mulej u nxandru filgħodu t-tiba tiegħek. Tajjeb li nfaħru l-mulej li nagħmlu lill-ismek inti l-għoli, nxandru filgħodu t-tiba tiegħek u bil-lejl il-fedeltà tiegħek, fuq l-10 kordi u fuq l-arpa u bid-daq taċ-ċetra. Għax inti mulej ferraħtni b'emilek, għalem il-idejk jinnanni bil-ferħ. Kemm huma kbar mulej l-emejjel tiegħek, kemm huma għolja ħsibijietek. Il-bniedem bla moħħ ma jarafhomx u li blaħ ma jifhimhomx. Imqarjek iħaddru bħal ħaxix il-ħżiena u wardu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Il-kollha jinqerdu għal dejjem, immint mulej għal dejjem fil-għoli. Għax l-edewwa tiegħek mulej, l-edewwa tiegħek jintilfu, jitferxu daw kollha li jagħmlu l-ħażen. Imma lili daqs gendus saħħaħtni, ġensi fuq sawwaft li fuqi. Għajnejja jaqgħu fuq l-edewwa tiegħi, widnejja jisimgħu bit-telfa tal-ħżiena li qamu għalija. Il-bniedem ġust bħal palma jħaddar, bħal ċetru tal-Libanu jikber. Imħawlin f'dar il-mulej, iħaddru fil-btieħi tat-tempju ta' Alla tagħna. Sa fix-xjuħithom il-frott jagħmlu, kollhom ħajja u ħdura, biex ixandru li ġustu il-mulej il-blata tiegħi u ebda għerq ma jinsab fih. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispiritu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tajjeb li nagħmlu lill-ismek mulej u nxandru filgħodu t-tiba tiegħek. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed fikom ruħ ġdida.
Jien naħodkom minn fost il-ġnus u niġma'kom mill-artijiet kollha u nerġa' ndaħħalkom fardkom u rrox fuqkom il-masafi u tissaffew bit-tinġis kollu tagħkom mill-idoli kollha tagħkom insaffikom. U nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed fikom ruħ ġdida u nneħħi minn ġisimkom il-qalb tal-ġebel u nagħtikom qalb tal-laħam u nqiegħed ruħi ġo fikom u nagħmel li timxu skont il-kmandamenti tiegħi u li żommu l-preċetti tiegħi u tħarsuhom u tagħmlu fart li tajt il-missirijietkom u intom tkunu l-poplu tiegħi u jien inkun Alla tagħkom. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nagħtikom qalb ġdida u nqiegħed ġo fikom ruħ ġdida. Mulej, is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Mulej Sitt tagħna, kemm hu kbir ismek fard kollha, int qed is-sebħ tiegħek il-fuq mis-smawiet. Int li s-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Int li bnejt sur kontra l-edewwa biex iġġib fix-xejn l-għadu u l-min iqum kontrik. Inħares lejn is-smawiet emil subajk, il-qamar u l-kwiekeb li int qed fihom. X'inhu l-bniedem biex tiftakar fih, bin il-bniedem biex taħseb fih? Ftit inqas mill-Allat għamiltu, bis-sebħ u l-ġmiel żejjintu, qedtu fuq l-emejjel kollha ta' jdejk. Kollox taħt riġlejh qedlu, in-naċ u l-baqar kollha sal-bejjem tax-xari, l-asafar tal-ajru u l-ħut tal-baħar, dak kollu li jterraq fil-baħar. Mulej Sitt tagħna, kemm hu kbir ismek fl-art kollha. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej, is-sebħ tiegħek jannieh fomm it-tfal u trabi tal-ħalib. Der sinjal kbir fis-sema, mara libsa x-xemx bil-qamar taħt riġlejha u b'kuruna ta' 12 kewba fuq rasha. Sliem għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu. Sliem għalik Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek. Verġni qaddisa u bla teba, jistħoqlok l-ogħla tifħir, għalik big il-qafosna il-feddejtana Ġesu Kristu Sidna. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Waqqaf għalina qawwa ta' salvazzjoni f'dar David għaddej tiegħu. Bħalma kien wiegħed fl-imoddi, fomm il-profeti qaddisin tiegħu, biex isalvana mill-edewwa tagħna u minn idejn dak kollha li joboduna. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu, fil-ħalfa li ħalef il-Abraham missierna li jatina, li meħlusin minn idejn l-edewwa tagħna naqduh bla biża' tul ħajjitna kollha bil-ġustizzja u l-qdusija qudiemu. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu triqatu, biex tarraf lill-poplu tiegħu bis-salvazzjoni, bil-maħfra ta' dnubithom. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna li jibatinna mill-għoli żjara tax-xemx tila. Ħajdawwa lil dawk li jinsabu fid-dlamijiet u d-del tal-mewt, ħajmexxi l-passi tagħna fit-triq ta' sliem. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Verġni qaddisa u bla teba, jistħoqlok l-ogħla tifħir, għax bik il-qajna fostna l-feddejtana Ġesu Kristu Sidna. Is-Salvatur tagħna oġbu jitwielet minn Marja Verġni nfaħruh nitolbuh,
tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba ta' dnub. Żommja safja u mbeda mid-dnub. Feddejtan int għamilt lill-Verġni bla teba Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Għamilna tempju li fih jammar dejjem l-Ispirtu tiegħek. Verb etern intallimt l-ommok tażel għalija is-semi tajjeb. Għatina li nagħmlu bħala billi nfittxu l-ikel li saħħaħna għal ħajja ta' dejjem. Sultan ta' Slaten intrid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Għatina l-grazzja li ħsibijietna ikunu dejjem fil-ħwejjeġ tas-sema. Sit is-sema u l-art intqed lil Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Għamel li jkun jistħoqilna nissieħbu magħha fil-glorja. Wissa fiskiet jew resqu talbna il-missierna tas-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikoll li tritint kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna fid-deni. Għamel mulej li l-imqazza Marija dejjem Verġni bit-talb tagħha tkun għalina għajnuna. Teħlisna minn kull tiġrib u ddaħħalna fil-għena u slim tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Wiberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej.
Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-kol. Illum jiena u Dunefi qegħdin inqazzu hawnhekk b'ringrazzjament lil Alla fl-okkażjoni ta' l-anniversarju tal-ordinazzjoni tagħna. Nitolbu għal vokazzjonijiet u nitolbu għal familji kollha. Ħuti biex nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa narfu ħtijietna. Ibben Alla li twelit minn xebba u sirt ħuna mulej ħnina. Ibben il-bniedem li taf tagħder in-natura dgħajfa tagħna l-bnedmin Kristu ħnina. Ibben il-kbir tal-missier li ssalva lil ħutek u twassalhom fis-sema mulej ħnina. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu u Alla ħanini qaf magħna bnedmin dgħajfa biex aħna nagħmlu din it-tifkira tal-om qaddisa ta' Alla mtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu bl-għajnuna tat-talb tagħha nintrefew meħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Sant għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Lamentazzjonijiet. Il-mulej Sidi mingħajr ebda ħniena eret l-għamajjar kollha ta' Ġakob. Fil-korla tiegħu ġarra fil-fortizza ta' Ġuda. Xeħet mal-art u zeblaħ is-saltna u l-gbarat tagħha. Bil-qiegħda fl-art u sikta ix-xjuħ ta' Bint Sion. It-trab tefgħu fuq rashom, libsu l-ixkejjer u niżlu rashom fl-art ix-xebbiet kollha ta' Ġerusalemm. Infnew bidmuħ għajnejja u qalbi mħawda, fwiedi mal-art imxerret, għax bint il-poplu tiegħi ħerba waħda u fil-pjazzezz tal-belt it-tfal u t-trabi infnew bla saħħa. Fejn huwa l-ħobs u l-inbit staqsew lill-ommijietom x'ħin bħal midruba kienu jinfnew fil-pjazzezz tal-belt u ruħhom kienet ħirġa fi ħdan ommhom. X'naqbad ngħid għalik, ma' min inxebħek bin Ġerusalemm, ma' min inqablek u kif nista' nfarġek xebba Bint Sion, għax kbira l-ġerħa daqs il-baħar, min jista' jfejqek? Kellhom għalik deriet ta' u fruwa dawk il-profeti tiegħek li ma kixfulekx ħżunitek biex jeħilsuk mill-lem li waqa' fuqek, imma qalulek biss deriet giddieba kollha u ta' wiċċ. Għajat lill-mulej Sidi, Bint Sion, tniet u xerret lejl u nar id-dmuħ bħal xmara, mingħajr mistrieħ ta' xejn tħallihom xieqfu lil għajnejk mill-biki. Bil-lejl wajjat x'ħin is-sariet ikunu se jibdew, xerret bħall-ilma qalbek quddiem il-mulej Sidi, erfa' jdejk leħ u jtolbu għal ħajja tat tfal tiegħek mifnija bil-ġuħ f'salib it-toroq. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Għaliex Alla warrabtna għal dejjem. Għaliex tħeġġeġ iltek kontra l-naċ tal-merħla tiegħek. Ftakar fil-ġema li ksibt għalik mill-qedem, it-tribu li jint fdajt biex ikun wirtek. Ftakar f'Sion li fuqha bnejt l-amara tiegħek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Itla sal-post li sar ħerba waħda, kollox qeret l-għadu fis-santwarju.
Għaltu l-edewwa fil-post tal-laqat tiegħek, hemm waħlu l-istandardi tar-rebħa tagħhom. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Bħal dawk li jxejru l-mannara fl-oli biex iqaċtu s-siġar minn qalb il-bosk, hekk huma kisru l-bibien tat-tempju bl-imterqa u l-mazza farkuhom. Taw in-nar lis-santwarju tiegħek, kasbru għal kollox l-amara tiegħek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Żomm quddiem għajnejk il-patt tiegħek għax l-art mimlija bl-amijiet u dnewwa. Tħallix li makkes fil-mistħija biex il-fqajjar u l-imsejken ifaħru ismek. Tinsiex għal dejjem il-ħajja tal-fqajrin tiegħek. Jekk jogħġobkom umuru wifqa. Alleluja, alleluja. Kristu rafa fuqu d-djufija tagħna u tabba bil-mart tagħna. Alleluja. Il-mulej ma'kom għari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Kafarnawm u resaq fuqu wieħed ċenturjun jitolbu bil-ħerqa u jgħidlu: Sinjur, id-dar għandi għaddej marit batut wisq. Għallu Ġesu: niġi jien infejqu. Għallu ċenturjun: Sinjur, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda qgħid kelma biss u l-qaddej tiegħi jifieq. Għax jien ukoll bniedem taħt is-seta ta' ħaddieħor u jien stess għandi soldati taħti. Lil wieħed ngħidlu mur u jmur, lil ieħor ngħidlu ejja u jiġi, u lil ieħor ngħidlu għamel dan u jagħmlu. Ġesu baqa' mistaġeb meta sema dan u qal lil dawk li kienu qegħdin madwaru: tassew ngħidilkom ħadd minn Iżrael ma sib fidi bħal din. Jiena ngħidilkom li qatt jiġu ħafna mill-Lvant u mill-Punent u joqogħdu fuq il-mejda ma' Abraham u ma' Iżak u ma' Ġakob fis-saltna ta' smewwiet, waqt li dawk li twildu fis-saltna dawk li jitkeċċew il-barra minn hawnhekk. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżejs ta' snien. Imbagħad Ġesu qal liċ-ċenturjun: mur, ħajsirlek kif tixtieq. U l-qaddej fieq dak il-ħin stess. Ġesu mar fid-dar ta' Pietru u ra li il-mara ta' Pietru kienet mixħuta bid-deni, messila ida u d-deni ħallija. Imbagħad qamet u bdiet isservih. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu bit-tagħlim tal-Evanġelju. Ħuti eżies miġburin fl-imkien ħanroddu ħajr lill-Alla għal-ġid kollu li jagħmel magħna, nitolbuh ifejjaqna mill-mard kollu tagħna tar-ruħ u tal-ġisem u jbiet minn fostna kull xorta ta' ħażen u għerq. Għamel mulej li l-Knisja tiegħek tkun sinjal għall-ġnus kollha tal-art biex lejja jiġu ħalli tagħtihom il-ġid kollu tiegħek nitolbu. Biet mid-dinja ix-xjaten tar-reba, tal-ejra u tal-mibeda biex il-bnedmin jgħixu flimkien fis-sliem u l-paċi nitolbu. Ħu ħsieb il-ħajja tal-fqajrin tiegħek u fejjaq kull xorta ta' mart u nuqqas ta' saħħa nitolbu. Għati lill-qaddejja tiegħek il-familjari mejtin tiegħi u ta' Dunġimi u l-ħutna mejtin kollha il-glorja tal-qawmien fl-aħħar jum nitolbu. Nixtieq li tingħaqdu magħna miegħi ma' Dunġimi fir-Ratt tal-Ħajr lill-Alla għal 39 sena ta' servizz salih fil-ħajja saċerdotali, waqt li nitolbu wkoll fis-skiet għall iktar vokazzjonijiet qaddisa speċjalment fid-dijoċesi tagħna.
Mulej Alla tagħna fil-ħnina tiegħek, ftakar fil-poplu li inti ksibt għalik sa mill-qedem, eħilsu mit-tiġrib u l-hemm u tħallih qatt jieqaf li jrodlok ħajr. Bi Kristu Siedna. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dal-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Il-misteru tal-mawlid ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Birek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Birek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla, il-missier li jista' kollox. Jilqal mulej minn idejk is-sagrifiċċju waqt tifkir fil-glorja ta' ismu għal tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. U Alla inti jogħġbok tħaddem is-sagramenti tiegħek biex jagħtuna l-frott tagħhom, għamel li s-servizz tagħna jkun jixraq lis-sagrifiċċju li sejrin noffrulek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfew qlubna il fuq. Niżuħħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġita għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inraddulek ħajr u nfaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqaddsa Marija. Bil-qalb la teba ilha qed il-verb tiegħek u stħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja l dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma ġenb is-salib leqet l-aħħar xewqat tal-imħabba ta' Alla għalina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislejn għal ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli jew magħhom kienet tistenna l-miġja tal-Ispirtu Mwiet u hekk saret iġbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' Marija tieħu ħsieb il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal il-jum il-mulej fis-sebħ kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġeli u l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċiti, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fil-għoli ta' smewiet, imbierek ġej fis-sem il-mulej, Osanna fil-għoli ta' smewiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tal-disċipli tiegħu qal ħudu u ixorbu minnu il-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi.
نهبر الموتيك مولاي إن شاء الله آمين أنا أكثر ما تجي في الجلور عليك احنا ونعملوا دان بتفكيرة الموت والأومين تصيدنا جيسو كريستو نفرو لك مولاي الحبس الحية والكالتش السالفاتسيوني ونردوا لك خير شوشبك تلقانا ونقديمك باش نقدوك ومتشا كونتانا نطلبوا للإسبيرتو السانتو يقعدنا في جسم ويهد ليلنا اللي نيهدو سام من الجسم والدم تا كريستو. افتكر مولاي fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba, flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Marju, mal-Isqof Maħtur Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbu kati lilna wkoll il-wir tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqadsa u Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk nsebħu kif Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek li saltnatek ikun it-trittin fis-sema ħobżna ta' kuljum atina llum aħfirna d-nobietna bħalma naħfru eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub imħarsa minn kull inkwiet aħna nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. Tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li intrid fija inti tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf Alla, dan u li neħidnu biet tad-dinja, ħin jindak li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu. Amen.
Grazzi, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla. Grazzi, Signor Alla. Nitolbu. Għamil mulej li aħna nilqaw b'qalb safja li kellu x-xorb li għadna kif ħadna biex dan id-don li tajtna issa ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħaj lill-Alla. Nejdet li Ave Marijiet il-Madonna, slima lik Marija bil-grazzi minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fossi nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fossi nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi minnija l-mulej miegħek, imbirka inti fossi nisa u imbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Madonna ta' Pinu,
Regina